On your marks. Rekord ta' aktar minn 14,000 persuna naqdet fil-ġirja tal-President bilani li jinġabru fondi għal Malta Community Chest Fund. Ġirja bit-tema Believe, Achieve, Succeed. Din hija waħda mill-ikbar avvenimenti bris l-istrina u fija parteċipanti jagħtu donazzjoni ta' 10 euro. Il-tempi permetta bleżat kif ħarġet ix-xemx waqt li l-folla kienet fi triq ta' lejn il-belt. Kull min xtaq jimxi telaq minn Santa Venera fil-waqt li kull min ġrija sal-Belt Valletta beda mill-palazz tal-President f'Ħattart. Bosta kumpaniji u waqdiet ftemu biex attendew ħaddiema u membri bħala grupp, oħrajn attendew flimkien mal-familji tagħhom. Fil-kommenti tiegħu fil-bidu tal-maratona l-President George Abela esprima entużjażmu kbir. Din kienet il-5 edizzjoni tal-maratona u l-aħħar waħda ta' George Abela bħala President. Dawn huma okkażjonijiet mill-aktar sbieħ fejn inkunu miġburin il-kol flimkien. U allura jnu pjaċir li nara numru rekord arġajna din is-sena minkejja li kellna previżjonijiet kontrarji, però ma qtajniex qalbna u għaw qegħdin għamluha. Ifhimni l-isports inħobbu, allura hija l-aħħar waħda nissel fija wkoll xi ftit iktar emozzjoni, però l-importanti li nieħdu gost u li nagħmlu l-ġid. Ma' tmiem il-maratona fi Pjazza San Giorgi x-xita bdiet traxxax sew. Fil-pjazza fejn intramaw tabelli bil-kelma grazzi inġabru eluf ta' persuni. Il-President Abela ringrazzja lil min ħasem u ħeġġeġ lil dawk miġbura sabiex jinġabru d-dar. Il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar lill-President Abela waqt li preżentalu tpinġija. Llum il-kelma tagħna hija ta' ringrazzjament lil George u l-Margaret tal-5 snin stupendi illi taw lil dan il-poplu. L-avvenimenti bris l-istrina jkomplu nar il-ħadd illi ġej bil-wirja tal-muturi paqpaq li għall-istrina fl-ajruport internazzjonali.